Irmitu ġebel. Din logħba tal-pipa mhux ta' min nidħol ġo fija ħanfemmek għalfej. Irmitu ġebel. Irmitu ġebel. Irmitu ġebel. Irmitu ġebel. Irmitu ġebel. Irmitu ġebel. Isma' tħal fil-logħba tal-pipa ta' 30, fil-ħajja ta' triq ta' 12 u tal-limt mill-ġagbin. Ħadd kull droga u qatt ma ġejt miskin, iltqajt mal-irmitu l-ġebel u sparrixxi għal-ħin. Linja sare bla sugu, sħabi jmutu, impejjeb il-kow kull-jum u d-dealer jifqa' butu. Kriminalità attiva, namel kollox għal-pipa, flok niprofa naqtaħħa, il-ħin kollu nżida. Xi zobbet namel bħajti, duħan kullum kien ngħidilha grazzi tal-irrovinajtni. Jekk qed tieħu imnalla smajtni, jaftieqa fu tajt li grazzi x'int tkun rajtni. Skieken pistoli, prostituti, biex il-laħaq mal-vizzi u għamilt kollox biex nimla buti. Illum wieqaf imma ħsieb hemm jibqa', però mhux ħanerġa' naħxi ħajti għal xi biċċa. Irmitu ġebel. Irmitu ġebel. Irmitu ġebel. Irmitu ġebel. Bniedem tal-kastik drajt inkun maqful, għatta ħodha għax biex tiqaf tiġi fit-tul, jew inkella tiġi bħali, kontrit niqaf nejx anka jekk baqali. Nis teħlin u ħerġin ġodar qudiem il-knisja, iġġudikani jissa li ħajtek qed tinqisa. Il-monstru tar-rep Malti lura ma'kom, dawk li ma jemnux fija qas nikkalkulakom. Laqwa nemmen jien ma jimbżon ħadd, kont inħallas id-dejn ta' Malta bla monti li ħadd, armi dak il-fliexkun għad mutart. Qedtilak ma' waħda mill-artib ta' Mart. L-artist ewlieni tan-nies ta' triq ġejt lura bis-saħħa biex narrak tfieq. La waqaft jien tieqaf int, nixtieqlek ħafna ġid, nispera li fint. Irmitu ġebel. Irmitu ġebel. Irmitu ġebel. Digby.